L-avviż legali għal kunċett ta' Equal Pay for Work of Equal Value se jiġi ippubblikat it-tlieta fil-Gazzetta tal-Gvern. Dan se jfisser lil ħaddiema fil-privat kemm dawk li jinqabdu mill-aġenziji tax-xogħol u dawk li jaħdmu mal-kuntrattur se jkollhom l-istess paga u l-istess kundizzjonijiet daqs ħaddiema li huma tal-post. Dan japplika kemm jekk ħaddiem ikunx b'kuntratt definit u anke indefinit. Dawn il-ħaddiema se jkollhom l-istess kundizzjonijiet bħal ħaddiema l-oħrajn meta jagħmlu l-istess xogħol fost oħrajn fil-leave, fl-overtime u shifts ta' bil-lejl. Ma dawn hemm il-protezzjoni ta' gruppi vulnerabbli bħal fost oħrajn nisa tqal u se jwassal biex ma jkunx hemm diskriminazzjoni kemm f'abbażi ta' sess, razza, reliġjon, disabilità, età u orjentazzjoni sesswali. Bdejn se tidħol fis-seħħ mill-ewwel ta' Jannar li ġej.